ġarrabtu sofrejt modiħorin. Waqt program fuq l-istazzjon smiex, it-nejf fil-axija l-ex-kap nazjonalista Adrian Delija fetaħ in-nar kontra l-establishment u l-kap tal-partit nazjonalista Bernard Grech. F'diskors mill-aktar konfrontattiv, Delija qal li hemm min irid ikeċċih mill-partit. Hemm min irid ikeċċih mill-partit nazjonalista iva. Hemm min anke wara li tlaqt minn kap għadu jaħdem bl-għeda kważi qisha il-passjoni ta' ħajtu li hija mill-ħsara iva. F'botta diretta lil Bernard Grech, Delija qal li huma jaġevola lil ħadd li jipprova jiġbidlu l-ispak. Mhux li nakkomoda u naġġevola il-min jipprova b'xi mod jew ieħor jiġbed l-ispak. Delija qal li huwa ċar daqs il-kristall li hemm min qed jiddetta lil Bernard Grech fil-Partit Nazzjonalista. Ċertament huwa evidenti u minn ma jridx jara għax jew ma jridx jew għax għami li hemm pressjonijiet li qed isiru fuq minn Manuel Delija u minn oħrajn kemm li huwa ċar li meta jikteb wieħed imbagħad jibdew jiktbu oħrajn wieħed wara l-ieħor. Dwar din is-sitwazzjoni li nsaf fiha l-Partit Nazzjonalista fejn l-establishment reġa' beda jeddetta qal li dan mhux ta' ġid għal partit. Imma lit illi kien hemm qabel, il-ħakma ta' dawk il-ftit li kien hemm qabel il-raġat sabet ir-riżorġiment tagħha ma naħsibx li hija ta' ġid għal Partit Nazzjonalista. Imbagħad Delija mill-ġdid reġa' fetħilha kontra Jason Azzopardi. Ħalli nibda bil-niskarta mill-ewwel il-ċertu nies illi qishom jieħdu pjaċir bid-deni biss oqgħod bil-ġid. Niskartom. Niskartom fis-sens illi narmihom l-hemm għax laqas biss irid intihom l-importanza politika ta' min irid jagħmel minn kollox biex jagħmel il-ġid. Infakkar li b'mod ċar u dirett. Adrian Delija tkellem ukoll dwar l-attakk indirizzat ilih minn esponenti nazzjonalisti dwar id-donazzjoni ta' 9 miljun euro li preżenta lid-dar tal-Providenza. Kont għadni naħseb qasħriġt mill-istudio. Kien hemm minn prova iħammeċ, jawwar, inawwar u he shades this gesture in grey or black. Delija ma naqas li jitkellem dwar il-block vote u minn nar ta' nazzjonalisti mill-fazzjoni tiegħu. Sabu ħafna bibin maluqa, sabu ħafna hurdle, sabu ħafna ħkitan illi qatt ma setgħu jelbuhom. Imma għax sfaw attakkati, vittimizzati litteralment minn sezzjoni ta' Partitarju Nazzjonalisti stess. Naħseb dawn in-nies ħaqhom kull rispett, ħaqhom litteralment illi jkunu onorati mhux imżebilħa, kif tista' ma tabboġġax il-nies illi minn twelidhom m'għamlu xejn ħlief. Enu appoġġjaw taw ħajjithom il-Partit Nazzjonalista mingħajr qatt ma talbu xejn. Imma kif nistgħu aħna inkeċċu nwarbu inbarru lin-nies tagħna stess. Waqt il-programm ċempel ukoll telespettatur fejn qabel l-intriċċi fil-Partit Nazzjonalista ma' Nazzisti. Għax in-Nazzi jekk kienu jagħmlu qabel jiltaqfu mejda għax ma' min-nies. Nefki dak il-ġenerata ta' innaħħuh. Dak qiegħed il-Partit Nazzjonalisti llu partit tan-Nazi. Jiena nisa ma' jsena jgħid u flota nazzjonalisti żmien ta' ġifieri. Dak xi ġifieri erba' min-nies, mela erba' min-nies aħna il-Partit Nazzjonalisti huwa l-poplu ta' mhux l-erba' tiġrieden li hemm hemm ġew. Waqt il-programm, Adrian Delija qal kif il-Partit Nazzjonalista huwa mifni fil-mibeda. Mhux bil-mibeda, mhux bil-komplotti, mhux bil-laqat wara l-bibien magħluqa. L-ex-kap nazjonalista għal ukoll kif dak li sar lilu kien ta' tradiment u antidemokratiku. Dak li huwa tradiment, kapaċi ngħidulu tradiment, dak li huwa xi ħaġa li saret kontra d-demokrazija, nsejħulha xi ħaġa li saret kontra d-demokrazija. Fil-programm Delija mbagħad messaċċar li tmexxija nazzjonalista. Laċċedejt dakinhar wisq inqas ħanċedi llum.